Fil-Parlament, id-Deputat Nazzjonalista Jasmine Muljet tkellem dwar it-Trattat tal-Akta. Trattat li l-antijaw huwa li jitnaqsu l-legalitajiet fuq l-internet, iżda fl-istess ħin se jkun qed joħnoq il-libertà tal-individwu online. F'pajjiżna d-diskussjoni dwar l-Akta bdiet wara li ġie ffirmat dan it-trattat. Xi ħaġa li nislet skumdità fid-Deputat Nazzjonalista Jasmine Muljet. Jiena nħoss niskomdu li f'pajjiżna jiffirma dan it-trattat meta diskussjoni kienet għadha laqqas qabdet art f'Malta. Dik iddejjaqni. Fisser il-protesta tas-Sibt bħala waħda sinifikanti għaliex is-soċjetà esprimiet dak li qed tħoss fuq is-suġġett u s-soċjetà Maltija għal Jasmine Muljet trid inqas ostakli online. Jekk aħna daqshekk ċerti li kollox sew dwar dan il-trattat, għalfejn qisu din il-biża li nibdew id-diskussjoni. Intant fis-sqarrija l-kellim ewlieni għad-drittijiet tal-konsumatur, komunikazzjoni u teknoloġija tal-informatika Michael Farrugia qal li l-ftehim tal-Akta jew jiġi aċċettat kelma b'kelma jew inkella tkun kontrih. Żied li Lawrence Gonzi qed jipproponi abbozz ta' liġi ħalli jipprova jaljena u jwaqqaf il-kritika kontra Gonzi PN dwar l-Akta. Farrugia sostna li l-Akta tmur kontra drittijiet fundamentali tal-Maltin u tal-Awċin fil-qasam tal-informatika u f'diversi oqsma oħra fosthom id-dritt tal-mediċini ta' kwalità u irħas.